Joseph Camilleri se jkun il-Kummissarju Elettorali l-ġdid. Huwa se jieħu post Joseph Church li kien ilu jokkupa din il-kariga sa mill-bidu tal-2014. Preżentament Joseph Camilleri qed iservi bħala Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern lokali. Serva wkoll bħala Segretarju Permanenti fil-Ministeru għad-Djalogu soċjali, affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili taħt l-eks Ministru Helena Dalli, fi żmien meta l-pajjiż introduċa fost l-aktar miżuri progressivi. Il-ħatra ta' Joseph Camilleri bħala Kummissarju Elettorali sabet l-appoġġ tal-oppożizzjoni. Din hija wkoll it-tieni kariga kostituzzjonali taħt il-Prim Ministru Bela li se jkollha l-approvazzjoni taż-żewġ naħat tal-Kamra wara l-ħatra ta' Dr Mark Chetcuti bħala l-Prim Imħallef f'April li għadda. Ħatra li wkoll sabet l-appoġġ tal-oppożizzjoni. Il-kulħadd irrappurtat kif għall-kuntrarju il-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil kien ippropona żewġ persuni oħra għal kariga ta' Kummissarju Elettorali flok Joseph Church. Taħt it-tmexxija ta' Church seħħew qatt ta' riformi elettorali, partikolarment l-att tal-voti b'mod elettroniku li se jibqa' jissemma fl-istorja tal-elezzjonijiet. Tresqu wkoll numru ta' emendi fil-liġi elettorali u ġie aġġornat dak kollu li kien hemm bżonn bl-introduzzjoni tal-ġid importanti bħal dawk tal-finanzjament tal-partiti, tad-data protection u ta' dritt tal-vot għaż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u 18-il sena. Filwaqt li ġie introdott l-għamla l-ġdid tad-dokument tal-vot u modernizzar fil-loġistika elettorali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.